James Piscopo, il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet, inħatar ukoll bħala Chairman ta' Arms Limited, l-entità li toħroġ u tamministra l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-ġurnal Times of Malta żvela li Piscopo, meqjus bħala qrib ħafna ta' Joseph Muscat, għandu diversi ħatrit f'entitajiet pubbliċi fosthom fuq il-bordijiet tal-Ene Malta u Projects Malta. Din tal-aħħar tinsab taħt it-tmexxija politika tal-Ministru Konrad Mizzi. Bejn l-Arms u l-Awtorità tal-Artijiet waħedhom, Piscopo stmat li jdaħħal mal-100,000 euro fis-sena. Mistoqsi mill-ġurnal kemm idaħħal b'kollox mill-ħatriet varji li għandu mal-gvern, James Piscopo ma weġibx. Skont Times of Malta kien il-kap eżekuttiv tal-Arms Silvio Scerri li insista sabiex il-kariga ta' chairman tingħata lil Piscopo. Silvio Scerri kien inħatar fil-management ta' Transport Malta meta l-istess Piscopo kien chairman ta' Transport Malta bejn l-2013 u l-2018. F'dawn l-aħħar jiem, James Piscopo kien fl-aħbarijiet hekk kif fuq istruzzjonijiet tal-gvern il-bord għadda aktar poteri lil kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet. Il-Partit Nazzjonalista kien oppona din il-mossa u sostna li persuna waħda m'għandix ikollha dawn il-poteri kollha. Anki l-istess chairman tal-Awtorità tal-Artijiet, l-eks imħallef Lino Farrugia Sacco, ma kienx qabel iżda fl-aħħar mill-aħħar xorta għaddiet ta' Piscopo.